Dan huwa Mario Attart, produttur tal-majjali għal bosta snin. Iżda li għaddaq illum ma kellu qalbu maqtuwa mill-industrija lokali, konsegwenza tal-ispejjeż dejjem jiżdiedu. Għax il-ġwies kull 4 ijiem jola qiegħed brata kbira ħafna. Ilu ftit ola 40 euro f'salt, issa raġaw għalulna li ftit jiem oħra ħajerġa' jola brata kbira għolja. U aħna dimma nifilħu żgur. Min Jannar sal-lum, il-prezz tal-ġwies imħallat żdied b'35 euro kull tunnellata. F'dan il-perjodu, f'pajjiżna għalqu madwar 11 razzett tal-majjali. F'nofs din il-kriżi l-Kooperattiva l-Industrija tal-Majjali qed tappella lill-Gvern biex jgħin lill-produtturi. Fl-assenza ta' din l-għajnuna, illum qabel għada, il-Kooperattiva hija tal-fema li l-produzzjoni tal-majjal Malti ser tinqered darba l dejjem. Bħalissa qegħdin f'kriżi. Fuq bażi normali jiena ngħid li r-raħħala Maltin għandhom joqogħdu fuq saqajhom mingħajr sussidji, però f'kriżi internazzjonali nistennew għajnuna. Jekk tiġi mewġa kbira u tħalli s-settur tereq m'hemmx kif issalvah imbagħad. F'din il-perjodu hemm bżonn xi tip ta' għajnuna. Fattur ieħor li qed jarraq lill-produtturi tal-majjali huma l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Biżijiet jgħidu r-raħħala li għall-kuntrarju ta' pajjiżi oħra mhux qed isibu lill-Gvern biex jgħinhom u jwiżinhom fi żminijiet daqstant diffiċli għalihom. Daw il-miżuri bħal rat tad-dawl tal-ilma l-agrikoltura hija mezz legali u aċċettabbli kif pajjiż jista' jissostni l-agrikoltura. Hawn Malta għadhom ma sarux dawn l-affarijiet, aħna ilna nappellaw li jsiru.